Approvata mill-Parlament Ewropew dik li qed tissejjaħ sistema komuni tal-ażil fl-Unjoni Ewropea, ftehim illi tfassal biex inqasam mod aħjar il-pis tal-immigrazzjoni bejn il-pajjiżi membri, għalkemm fil-prattika jidher illi dan il-qsim tal-pis għadu l-bogħod ħafna milli jseħħ fir-realtà. Waqt diskors fil-Parlament Ewropew fi Strasburgu bħala parti mid-dibattitu dwar din l-istess sistema komuni tal-ażil, l-MP tal-Partit Popolari Ewropew Roberta Metsola saħqet illi dan il-ftehim ftit li xejn se jgħin għas-sitwazzjoni ta' Malta. Diskors qawwi li fih Metsola tkellmet ċar dwar l-isfidi li jiffaċċja pajjiżna kawża tal-immigrazzjoni. Anke l-MP tas-Soċjalisti, Clodeta Bela Baldacchino qalet illi dan il-pass tal-Parlament Ewropew mhux biżżejjed għalkemm deskrivitu bħala pass il qudiem. Dan kien innotat ukoll mill-MPs Nazzjonalisti Roberta Metsola u David Casa illi semmew punti pożittivi li fih dan il-ftehim, għalkemm irrimarkaw illi fadal kwistjonijiet serji dwar l-immigrazzjoni li mhux qed jiġu indirizzati. Din ir-responsabilità Ewropea li għandha tinqasam. Pajjiżi fil-periferija bħal Malta qed jitħallew weħedhom. Kemm David Casa kif ukoll Roberta Metsola innotaw illi l-punt kruċjali ta' qsim tar-responsabilità qed jiġi injorat f'din is-sistema komuni tal-ażil. L-istess sistema ġiet kritikata wkoll mill-Alternattiva Demokratika.